L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Hekk kif kull ma jmur qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Bernard Gregg biex jippubblika l-kontijiet finanzjarji u r-rapporti tad-donazzjonijiet tiegħu li ilu ma jippubblika għal kważi 4 snin, aktar qed toħroġ l-iskumdità fost id-deputati tal-istess partit. Dan der ċar minn mistoqsijiet li għamel One News ftit jiem wara li ġie rrapportat kif skont il-Partit Nazzjonalista stess mhux isib awdituri biex jiffirmawlu l-kontijiet finanzjarji tiegħu, dan minħabba n-nuqqasijiet u t-taħwit li jinvolvu. L-iskumdità tad-deputati nazzjonalisti deret ċara. Il-kap qal li ma sabx awdituri biex jiffirmaw l-kontijiet se titolbu spjegazzjoni intom bħala deputati. Naħseb li aċċettabbli. Titolbu spjegazzjoni. Dr. Bernard Gregg għamel l-ispjega tiegħu m'għandi xejn inżid. Ma mhux inkwetanti għalik bħala deputat. X'trasparenza Bernard Gregg għamel l-ispjegazzjoni tiegħu m'għandi xejn. Għalik mhux importanti di, ma tlax spjegazzjoni. Di l-istess domanda li saret il-kap, saret il-numru ta' deputati u dejjem ingħatajtu tweġib. Grazzi, ingħatajtu tweġib. Darba, grazzi. S'dan it-tant kontra dak li kien diġà l-issenu stess Bernard Gregg iddikjara li huma biss ereżijiet kbar li l-Partit Nazzjonalista ma jistax isib awdituri. Alla mhux jiffirmawhom l-awdituri. Qed tgħid ereżijiet kbar. Dan minkejja li ftit jiem qabel f'intervista fuq ir-radju tal-Knisja ammetta li ma setax isib awdituri. Ikun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmelhomx fil-ħin. Fil-waqt li wħud mid-deputati nazzjonalisti huma skomti bis-sitwazzjoni kif anke jiġdu n-naqqasijiet tat-tweġibiet mal-mikrofonu ta' One News, oħrajn saħansitra tiddistakkaw irwieħhom minn dan l-aħħar episodju ieħor ta' taħwit fih dan id-dar ċentrali. Fil-fatt, Ivan J. Bartolo ta' 6 PM sostna li hu m'għandux jaqsam ma' din il-materja. Il-kap qal li ma sabx awditori jiffirmaw l kontijiet, tlabtu spjegazzjoni? M'għandix naqsam.